Mela maħna inaqat Noel li huwa Infection Control ta' jebed najda ners. Nirringrazzjaw ukoll ta' xogħol li qed jagħmlu. Daw ħaqhom ġabċipa, sinjuri, daw għaddejjin 24 sija. Issa, mela, għax issa sirna nafu li għamlinna xi ħaġa, Dr. Barbara. Mela, bħalma prova jitħaqbikom il-virus, provajt nagħmel l-istess ħaġa jien. Jiena qabel tħalta hekk ħadtilkom bidejkom. Pero jiena għamilt isu trap li huwa fluorescenti, jiġifieri taħt ċertu kulur ta' UV, da se jagħti l-kulur fluorescenti bħalma raw fid-discos. Poġġejt idejja fuq il-bank, ħadtilkom bidejkom, probabilment waqt il-programm intom missejtu wiċkom minn Armandu najtu, issa Noel ġab it-torċ miegħu u se jara jekk intom verament kull fejn missejna fuq il-mejda, fuq idejna u fuq. Se jinlaqas niftakar li missejt wiċċi pereżempju. Ekku, issa naraw jekk x'ġera. L-għanta tat-test huwa biex juri kif qal anke meta kien dik l-intervista mal-mikrobu li l-mikrobi aħna ma narawhomx bajnejna. U mandom ġwira ma jtirux, u jridu xi ħaġa, ħafna drabi jkunu l-idej tagħna. Aħna ħafna bidejna nagħmlu ħafna affarijiet, missu d-desk, biex nikbu bil-bajru bidejna, kollox bidejna nagħmlu. Issa kieku kien dan mikrobu qed ngħidu. Se naraw. Mela, inti bissejt hemmhekk hu. Jiena għamilt idejja. Mela se nbaxxu d-dawl u x'hekk, se nbaxxu d-dawl. U jekk il-kamera tkun tista' Pera hawnhekk pereżempju fejn poġġa idejh. Ma nafx xed tidher, hemmu qed taraw, issa ħanaraw daqsxejn, jekk tiġi hawn Noel forsi tagħmilha tersaq daqsxejn, jiena ħatlu bidejh u suppost missejt naħseb wiċċi. Għaraw daqsxejn kieku kien il-mikrobu. Ħattu il-mikrobu u kieku sitt idejja immiss wiċċu ma jiġri xejn. Mark, ma nafx Mark, inti missejja. Missejjina miss ħafna wiċċi u ngħaddi dejjem. Ara ġejna il-paċenzja l-istess. Naħseb enke fuq xaru għamel Mark. Ejja, naħseb anka ma xari. Diġuri kieku dak kien il-mikrobu, għax il-mikrobi ma jidrux, kieku laqattu probabilment għax jiena b'saħħt imnieħri kemm. U ħaġa sempliċi hija l-iġjena tal-idej. Kif qal Dr. Barbara jew tuża sabun l-ilma, jew nkella tuża l-alkohol hand rub li huwa available anka li jistgħu jixtruh in-nies mill-supermarkets available kullum kien. Ma nafx il-mobile. Anka mal-mobile. Kollox, kull ma tmisbet. Kull ma missejna, il-bajro, il-karti. Għandu da, il-mobile. Anka l-mobile. Kollox, kull ma tmissi ta' tikkontamina. Dawk il-biċċiet vjola huma kollha kieku kien il-mikrobu. Araw daqsxejn kemm importanti. Għalkemm il-mikrobu maħniex narawh bajnejna, għalkemm il-mikrobu maħniex narawh bajnejna, meta jkun hemm dan l-esperiment li għamilna llum, qed naraw kif mill-idej dan jista' jinxteret mal-wiċċ, mal-imnifsej u da kif rajna l-mikrobu fl-intervista qabel jasal fiċ-ċelloli fejn hu jixtieq jirreplika. Tajjeb, iġifieri minn hemmhekk da se jsib xi ħaġa ħajja għax hu ma jistax jgħix minn in-nies qed isaqsu fuq il-flus pereżempju. Bla imma dawk il-flus huma xi ħaġa li hija mejta mhix xi ħaġa ħajja, però għal 48 siegħa jista' l-virus jibqa' jinxteret fuq il-karta. Jiġifieri waqt li tieħu l-flus inti tmur taħsel idej. Mbagħad trid laħna idej. Jew tuża alkohol swab jekk tajjeb ngħidu wkoll il-pubbliku li min ma jkun ma jiflax, please ma jiġix l-istar. Vera forsi jkollu xi ħadd jiġi minnu jaraħ. Imma se jiġi marit l-istar, sa jkompli xerġa. U mhux bil-forsi kun il-coronavirus, jista' tkun l-influenza, dawn ir-riħat komuni. Importanti. Ma tilħux, u du paċenzja u tmorrux l-isptar, għandu raġun. Mela, ħankomplu nieħdu għandna xi telefonati, nirringrazzjawk Nobel. Grazzi ħafna.